Meta u kif? Xi 12 sena ilu naħseb? 12 sena ilu. Biċċajt kważi, konna għandu kon doqqu fuq il-beach, barbecue, so hekk biċċa kittara ta' biċċiet, nxorbu, nibelħu. U mbagħad kien ġej festa ħwit. U għallu għadna għax ma provawx ndoqqu orba diski, insomma. Mandimin ta' meċitajna ruħna, rekordjena żewġ diski, Malta u ġenerazzjoni ta' Maqrudin, hekk ġifieri il-garax, fajnihom online. Intoġbu morna hemmhekk u stikrin balla ġennu bazzu għadna ġallu. Tax ġara hawnhekk. Ħadmet il-ħaġa whatever it is. U għadna ma lajja, għaddejna, insomma, għax bazzu għadna biċir. Kullu medem għagħġela. Nirdu peċir il-doqqu bi festival għax number one nituna kaxxa birra, fejn nistaw nixerbu kemm irridu. U apparti hekk le. Nara ħafna mill-ħbieb u ħafna mill-fans tagħna jieħdu pjaċir u aħna ovvjament nieħdu gost u ma jieħdu gost u allura hija kull darba tkun kull sena tkun esperjenza vera bomba. Laqwa naħseb apparti tant diffiċli nażel wieħed. Ma ħansem mill-aħħar wieħed, forsi, għax l-aħħar wieħed taqina l-Erd Garden u naħseb kien hemm entużjażmu anke minn nies wieħed li għamlu xi ħaġa speċjali biex ngħidlek. L-aħħar wieħed, le ġara xejn speċjali fis-sens ma konniex aħna l-unika band li tindoqqu, kien hemm ħafna bands li tindoqqu u bdejna daqsxejn iktar tardli u vera ġifieri. U ġew il-pulizija waqfuna kellna nieqfu ġifieri wara ftit, kemm konna daqqejna forsi. Kwarta 20 minuta kollox u ġew waqfuna, ġifieri forsi ħabba fek nista' ngħid li kien l-agħar kunċert għalhekk dak il-każ. Fil-Beerfest ħandoqqu d-diski li n-nies iħobbu ovvjament dawk ma jistgħux jonsu mis-set tagħna. Però ħandoqqu wkoll diski li għalkemm qegħdin fl-albums tagħna irrekordjati però ma tantx indoqquhom ta' spiss live u ħandoqqu wkoll xi diski li qed nirrekordjaw ġodda mill-materjal ġiet li qegħdin nikkomponu bħalissa.